Partita, grazie al molta star, sa unek team ta' massa xlok, mur fil-vantaġ, dal free kick, stupend, moti minn Martin Dinov fil-18 minuta, pero fil-55 minuta, sima jena xilom jiksbu l-gol ta' dro permezz ta' Daniel Mitev. Minna unufti da' ukoll naraw il-gol ta' dro għat-tim ta' Slima, fakarkom li għadet kompla dan il-kampjonat fil-ground nazjonali f'taqali fil-5 ormi labu kontra ta' Xin Rainbow, sumbat fil-7 Valletta kontra it-tim ta' Mosta, unek propju il-gol ta' dro għat-tim ta' Slima. Unkomlu t-kelmu dwar il-